Wirja bħal din hija wirja importanti ħafna għaliex tagħti ċans lil min huwa interessat li jkun jaf il-Malti bħala msien x'bażi storika għandu u anki bażi xjentifika. Din importanti ħafna għax hawnhekk għandna l-istadji kollha li għadda minnhom il-Malti biex wasal fejn wasal illum. U l-importanza li wieħed jirrikonoxxi kemm hu sod il-Malti u kemm hija lingwa ta' min jibża lejha huwa il-fatt li llum minħabba ċ-ċirkostanzi li ngħixu fihom, minħabba l-globalizzazzjoni, minħabba il-multikulturalizmu li għandna ġewwa pajjiżna u kif aħna esposti anke għad-dinja barranija, wieħed irid joqgħod attent li l-lingwa ma tiġix mobbija żejjed bi kliem ġdid u frażijiet ġodda li jiġu mill-lingwi oħra, speċjalment l-Ingliż. Dak huwa importanti ħafna. Wirja bħal din nemmen li għandha valur importanti ħafna u nixtieq ringrazzja ħafna l-Heritage Malta li rnexxielu jagħmel dax-xogħol kollu biex italla dawn l-affarijiet kollha li hawn madwarna hawnhekk. L-Ilsim Malti mexa man-nazzjon tagħna. L-istorja tiegħu hija l-istorja tan-nazzjon Malti. Bħalma n-nazzjon Malti kien dejjem maħkum, mhux dejjem kien stmat l-Ilsim Malti. L-Ilsim Malti sar lingwa uffiċjali u anke aħna bħala nazzjon Malti ħadna l-indipendenza, sirna Repubblika. Imma tnej li aħna ħlisna mill-ktajjen tal-bieraħ qed nibżgħu għalih l-Ilsim Malti, qed nibżgħu għal dak li hu tagħna, fuq kollox qed nitkellmu fuq l-identità Maltija. U allura Heritage Malta u l-Akkademja tal-Malti huwa tajjeb li tellajna da kollu għax fuq kollox ix-xogħol tagħna hu li dak li hu ta' patrimonju nożżuh, nibqgħu nieħdu ħsiebu ħaj jispirana għal ġejjieni. Dik hija l-identità Maltija.